Fil-elezzjonijiet tal-2024 taħt it-tmexxija ta' Bernard Grech, il-Partit Nazzjonalista kien irnexxielu jnaqqas id-differenza fil-voti mal-Partit Laburista għal 8445 vot fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u 20,255 vot fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Minkejja dan, Bernard Grech spiċċa tneħħa minn kap wara l-manuvri mmexxija mill-establishment nazzjonalista, abbażi ta' stħarriġ li fih kien hemm involut Simon Mizzi, il-moħħ wara Alex Borg illum. L-establishment nazzjonalista ħaseb li b'Alex Borg kienu se jirbħu l-elezzjoni tas-Sibt li għadda billi jtejjeb fuq ir-riżultat tal-2024. Iżda, flok mexa l-qudiem, il-Partit Nazzjonalista spiċċa mar lura. Dan hekk kif id-distak kiber għal 21,721 vot, li jfisser żieda fid-distak favur il-Partit Laburista ta' 13,267 vot meta mqabbel ma' riżultat tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u ta' 1,466 vot meta mqabbel ma' dak tal-Kunsilli Lokali. Fl-2024, Alex Borg kien ħareġ jiftaħar li pinġa l-mappa ta' Għawdex Blu, grazzi għax-xogħol tiegħu fuq it-13 distrett b'distak ta' 1127 vot. Però, flok kompla jibni fuq dan id-distak wara li sar kap, id-distak fuq Għawdex naqas għal 144 fl-elezzjoni ġenerali, sinjal li mindu laħaq Għawdex għal PN mar allar b'983 vot. Fil-fatt, iż-żieda fid-distak favur il-Partit Laburista jidher li seħħet f'Għawdex. Dan hekk kif minn żieda ta' 1466 vot fuq id-distretti kollha, fil-Gżira ta' Tletolijiet kien hemm żieda ta' 983 vot favur il-Partit Laburista. L-involviment ta' Alex Borg fil-kampanja f'Malta waslet biex il-magna tal-PN iddajfet meta mqabbla mal-2024. Sa dan it-tant fit-8 distrett, Adrian Delija umilja lil Beppe Fenekadami billi ġab 4 darbit aktar minnu voti tal-ewwel preferenza biex iben l-eks Prim Ministru u President spiċċa tela fl-aħħar count. Fid-9 distrett Fenekadami ukoll ġab inqas l-ewwel preferenzi minn Yves Borg Bonello, Alex Perixi-Kalascione u Joe Giglio biex bekk lanqas tela. Issa, il-fatt li Perixi-Kalascione ġie elett fil-Parlament jfisser li Alex Borg għandu problemi kbar biex jaħtar viċi kap lil membru parlamentari Darin Karabot. Borg kienet jittama li Perixi-Kalascione jerġa' ma jitlax, imma rnexxielu jeleb lil kandidat preferut ta' Borg. Sissa, għadu mhux magħruf jekk Borg hux se jkompli bil-pjan tiegħu jaħtar viċi kap ieħor.